Nkomplu dan il-bulettin tal-aħbarijiet lil-in mill-elezzjonijiet billi nitkellmu dwar kif il-bandiera Maltija għal darb'oħra titperper fuq il-quċċata tal-ogħla muntanja fid-dinja. Tlett xabbaturi Maltin, Gregory Attart, Matthew Sherry u Douglas Barbaro Sant sfidaw ir-riħ u anke l-kundizzjonijiet ħżiena ħafna tat-temp biex kmieni l-bira filgħodu laħqu l-quċċata tal-ogħla muntanja fid-dinja. Dettali. Kien ftit wara s-sitta tal-ħadd filgħodu ħin ta' Malta meta Gregory Attart ċempel l-tfajla tiegħu li flimkien ma' Matthew Sherry u Douglas Barbaro Sant irnexxielu jilħaq il-quċċata tal-Muntanja Everest għolja aktar minn 8,800 metru. Beda l-avventura Everest 14 ma' dawn it-tlett xabbaturi Rafel Fenekadami li minħabba li ħassu ma' jiflaħx kellu jieqaf meta kien fadal mal-250 metru sal-quċċata. Erba xabbaturi Maltin għażlu li jitilgħu dik li hi magħrufa bħala Northeast Ridge tal-Muntanja Everest bilan li jiġbru fondi għad-dar tal-Providenza. Huma qed jittamaw li jiġbru euro għal kulpiet tal-Muntanja ekwivalenti għal ma' 30,000 euro. Qabel daħal għal din l-isfida Matthew Sherry għan li kward biss ta' dawk li jitilgħu il-Muntanja Everest jażlu li jitilgħu minn Northeast Ridge għax fi kliemu hi aktar diffiċli. Ir-riħ li xi drabi laħaq il-25 kilometru fis-siegħa kien l-akbar ostaklu għax xabbaturi li issa bdew sfida oħra diffiċli li jinżlu lura. Huma baqalhom aktar minn 7,000 metru. Din kienet l-ewwel darba li l-erba' xabbaturi jingħaqdu flimkien f'avventura waħda. Gregory Attart 4 snin ilu kien irnexxielu jilħaq il-quċċata tal-Muntanja Everest ma' Marco Cremona u Robert Gatt. Huma l-ewwel Maltin li qatt telgħu fuq il-quċċata ta' din il-Muntanja. Boli ta' 8,848 metru, il-Muntanja Everest li tinsab fil-frontiera bejn in-Nepal u r-reġjun Ċiniż Tibet il-ogħla muntanja tad-dinja. Aktar minn 4,000 xabbatur telaw l-Everest mindu Sir Edmund Hillary u Tenzing Norgay Sherpa telaw l-ewwel darba fl-1953. Aktar minn 200 xabbatur tilfu ħajjithom fuq il-Muntanja Everest.